Biex sab kandidat għal Parlament Ewropew minn Għawdex, il-Partit Nazzjonalista kellu jdur fuq David Stellini. Stellini huwa deputat li jinqas minn sentejn ilu ġie Malta minn Brussell fejn ħadem għal diversi snin biex isir id-deputat tal-Parlament Malti. Kif tkellem hu stess iktar minn darba, miegħu ġab lil familtu. Però 5 xhur ilu News kien żvela li fil-Partit Nazzjonalista kienet jingħata l-parir biex Stellini kun imħeġġeġ jikkontesta l-Parlament Ewropew. Iżda għal dan kien hemm reżistenza interna kbira. Għaliex fil-waqt li l-Kristajn kienu avviċinaw biex jeħilsu minnu jibatuh Brussell, f'David Stellini l-klikka ta' Adrian Delija għandha allejat. Però 90 jum bot mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-grupp ta' Adrian Delija kellu jċedi u qal lil Stellini biex jikkontesta. Llum nixtieq nieħu l-okkażjoni wkoll illi nirringrazzja lill-MP tagħna David Stellini illi laqa t-talba tiegħi tal-Partit Nazzjonalista biex jikkandida ruħu ħalli konna kandidat minn Għawdex. Jirriżulta li Stellini aċċetta bit-tama li jerġa' jmur lura Brussell. Dan għaliex huwa sigrit magħruf li dispjaċih mhux ftit li ġie lura biex Malta spiċċa biss deputat fl-oppożizzjoni ta' Adrian Delija. Fl-aħħar xhur Stellini appella l-aktar minn darba biex id-deputati tal-Parlament ikollhom paga aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.